Nistieden issa lil Gianluca Bezzina li jafu kulħadd. Mhux se ndumu ħafna u ħanoħduha fil-forma ta' konverzazzjoni ħalli kemm jista' jkun ma tiddejqux. Waħda mir-raġunijiet għalfejn Ġifieri inti qed li ħandejjaqhom? Le, jiena mhux se ndejjaq, forsi ddejjaqhom int. Waħda mir-raġunijiet għalfejn Gianluca qiegħed hawn hija għaliex inti Gianluca tabib, il-professjoni tiegħek hija ta' tabib, u inti mdawwar bil-mart u l-mewt. Inti mdawwar bil-qtieħ ta' qalb. Konna qed nitkellmu qabel hawnhekk qed li inti ġieli kellek każijiet fejn żgħażagħ jaqbadhom kanser u jmutu. Fejn it-tama hemmhekk, kif ma taqtax qalbek? Għax inti mdawwar bil-qtieħ il-qalb. Hija xi ħaġa li nirrifletti fuqha ta' spiss ħafna. Naqa' disclaimer qabel nibda tajjeb, jiena sod nħobb nipprepara daqsxejn. Imma d-darba kelli ħafna x'nagħmel, inserta ġimgħa partikolari, Mark bat li messaġġ u bqajt ma rispondejtux. Somma preparajna kważi xejn ma anyway aħjar għax naħseb li ngħidu joħroġ iktar mill-qalb. Kif qed tajjeb Mark niġi affaċċjat bħal tobba oħrajn, jiġifieri tajjeb naf li hawnhekk hawn tobba oħrajn. F'sitwazzjonijiet fej forsi jidru ftit taqtih il-qalb. Din il-ġimgħa stess kont qed nakkumpanja iktar mill-ħabiba, oħt ħabiba kbira, tajjeb, ġifieri bejn nhar il-Ħadd u nhar l-Erba' meta mietet din tajjeb kont kważi l-ħin kollu magħha, iżu l-ħin kollu kważi nistennewha ħatmut tista' tgħid 33-year-old, ġifieri huwa xi ħadd żgħir ħafna tista' tgħid. U hija sitwazzjoni tħallilek ħafna mistoqsijiet. Però fl-istess ħin hija sitwazzjoni li jiena personalment bħala Gianluca dejjem għalmitni ħafna. Jiġifieri kemm il-darba tipo nistaqsu il-mistoqsija kif forsi klixe, ma kif iżżomm saqajk mal-art, pereżempju, tajjeb. Ngħid il-verità, jekk pereżempju ssibt filgħaxija li għadda, ma nafx ikolli xi show jew xi ħaġa konsert u nies jgħidulek prosit u kemm inti tajjeb u tkun tibda tiela ftit il-fuq, l-għada filgħodu tmur ħdej xi ħadd qed imut u tgħid kemm ma tfisser xejn li għamilt il-bieraħ fej the global picture. Kemm fil-verità il-glorja ta' d-dinja mi xejn tista' tgħid. U di situazzjoni ġat li kemm il-darba. Biex taxxaqa jiena wkoll naħdem f'ambjent fej tista' tgħid tieħ il-qalb is the theme of the day. Kważi ġifieri naħdem fid-detox. Tajjeb fej ġeneralment meta ngħid tobb oħrajn, tajjeb li naħdem id-detox. Detox jiġifieri njoħsib nies illi jibgħatu minn addictions. Ma tajjiex taħdem hemm, tipo daw ma jfiqu qatt. Mhux vera tajjeb ma jfiqu qatt, ġifieri dejjem għandi tama qawwija fil-pazjenti tiegħi u jkolli ħafna success stories, imma l-ambjent huwa ħafna taqtih il-qalb. U li tiġi naturali tajt imma t-tama x'inhi. Tajjeb, it-tama għandna qegħdin fil-ġublew tat-tama. Tajjeb, ġieli ħsibtu x'inhi t-tama? Kemm il-darba ngħidu I hope, u rari nifqu fuq il-kelma hope. Għalija, personalment, di bħala Gianluca tajjeb mhux teoloġikament jew dan jiena m'iniex studjus tajjeb dawn l-affarijiet, imma għalija hope is a fuel. Tajjeb, it-tama hija il-petrol tiegħi f'kull ħaġa li nagħmel. Tajjeb, ġifieri meta jiena iżżewwiġt lil-mara, biex nagħti eżempju li forsi ħafna nies jistgħu jimmaġinaw, it-tama tiegħi tfajta fil-mara illi aħna jkollna żwieġ tajjeb, illi ħajkonna familja sabiħa u dik it-tama hija l-fuel biex jiena naħdem għal dak iż-żwieġ. Biex jiena nibqa' nirrispetta l-mara.
huwa l-fuel li ikompli jgħinni f'din il-mixja tiegħi. Sewwa? U għalija it-tama kulħadd jittama, tajjeb ġifieri hawn min forsi t-tama tiegħu hija biss forsi naqa' jew kellha meta naħsbu f'tama naħsbu f'affarijiet bla sens. Nispera li llum ikun temp tajjeb. Okay. Stamel xejn fuqha tajjeb. Imbagħad hemm sitwazzjonijiet iktar prattiċi kif għal Mark iktar kmieni. Pereżempju, nispera nittama li ngħaddi mill-eżamijiet. U dik it-tama hija l-fuel tiegħek biex tistudja, biex tagħmel ħiltek. Jiena naħseb illi illum il-ġurnata, Mark, kont twaqqaf ta' illum il-ġurnata naħseb ħafna mill-problemi illi hawn madwarna tajjeb taqtih il-qalb hija mhux għax nittamaw jew ma nittamawx, imma naħseb illi stirna nittamaw ħafna fl-affarijiet il-ħżiena. Jew inkella nittamaw b'mod ħażin. Issa niġi għalija xirrid infisser nittamaw b'mod ħażin. Tajjeb, imma inħoss li kultant nitfgħu it-tama tagħna, pereżempju illi nittama illi nkun sinjur, nittama illi nkun ta' suċċess, tajjeb. Illi mbagħad meta tiltaqa' ma' sitwazzjonijiet kif spjegajt iktar kmieni, speċjalment fuq is-sodda tal-mewt pereżempju, dak li tkun ittamajt fih ma jibqa' jfisser xejn. Assolutament. Ġifieri dak li tkun ħaddimt ħajtek kollha lih, l-imperu ta' flus li ħad tagħmel pereżempju, f'daqqa waħda ma jiswa xejn. U naħseb li dak li qed jistidinna nagħmlu il-ġublew tat-tama, mhux nittamaw iktar biss fis-saħħa u li nkunu sinjuri, imma li t-tama tagħna nitfgħuha falla. U dik it-tama falla, xi ġifieri t-tama falla? Għalija t-tama falla tfisser li xi darba nsalva, li xi darba niltaqa' miegħu wiċċ imbuċċ. Dik it-tama li għandi. U dik it-tama li hija fuel biex f'din id-dinja ngħix kif iridni hu. Ngħix billi dak li għandi naqsmu ma' ħaddieħor. Jekk hux flus, jekk hux il-ħin, imħabti, tajjeb jekk dak kollu li nista' nagħmel biex inħobb u ngħix kif għallimnihu, kif iridnihu, nagħmlu biex dik it-tama xi darba ssir realtà. Dik il-ħolma xi darba ssir realtà. Xi ħadd jiena li vera jogħġobni, ma nafx għandix ħin. Imma fl-iskrittura tajjeb huwa li qed iġini f'moħħi bħalissa huwa Ġob. Tafu minnu Ġob? Ġieli smajtu bih? Ġob tajjeb kellu kollox. Kellu kollox. U kien bniedem tajjeb. Tajjeb Ġob mhix storja vera, tajjeb hija poeżija ta' Ġob. Imma jiddiskrivi dal-persuna illi dak kellu kien sinjur kbir, kellu familja kbira, kulħadd iħobbu, kulħadd jirrispettah. F'daqqa waħda tilef kollox. Minkejja li kien iħobb il-Alla, minkejja li kien jgħix ħajja tajba, tilef kollox. Tajjeb. U iġiblek il-Bibja jekk forsi taqraw l-istorja ta' Ġob, iġiblek da dialogu mbagħad ma' Alla, tajjeb fejn Alla jispjega l-Ġob, jien immaġina l-Ġob irid imur għand Alla u joffendih u jniżdilu l-qaddisin kollha, tajjeb, imma iġiblek da dialogu fejn Alla jispjega l-Ġob l-ġubijiet kollha li jagħmel. Imbagħad Ġob kull ma jgħidlu lura huwa kont smajt bik, widnejja kienu semgħu bik, missa għajnej jarawk. U jien dik it-tama tiegħi li meta nara lill-Alla l-inkwiet ta' dinja kollu jitlaq. L-ewwel għattilkom li tista' tittama ħażin. Xi ġifieri tittama b'mod ħażin? Jiena lija it-tama fiha 3 fażijiet. Tajjeb, fiha il-fażi ta' expectation, tajjeb dak l-aspettazzjoni tiegħek, l-aspettattiva tiegħek. Jiġifieri pereżempju ħanġa nieħdu iż-żwieġ tajjeb, jiġifieri jiena meta żewġt il-mara dik kienet l-aspettattiva tiegħi li kolli familja sabiħa, li ngħixu fit-tul flimkien, bla bla, tajjeb. Hemmhekk faċli, semmek faċli ħafna. Tu, tajjeb, is trust. Tajjeb, so nemmen illi Alla ħajjejni biex dak illi nagħmel, dak illi nixtieq ħajsir. 3,
li hija l-iktar waħda diffiċli naħseb is patience. Il-paċenzja biex dak li nixtieq it-tama jiġi u jista' jiġi bil-mod. U again, naħseb dik hija parti kbira mill-problema li illum il-ġurnata naffaċċjaw. We want everything now. Now. Tajjeb, u jekk inti għandek job tajjeb li fih qed taqla ma nafx. 1500 fix-xahar, 2000 fix-xahar, tajjeb, imma f'daqqa waħda ġedek opportunità illi forsi anke jekk tikser ftit il-liġi, tajjeb, tieħu bonus u promotion, tajjeb, u minflok ħadd ieħor, għamiltax ma kontx paċenzjuż biex tasal inti bil-mod. U naħseb li dak huwa li meta nittamaw ħażin, illi ma nkunux paċenzjużi f'dak il-proċess ta' tama. Li naħseb hija l-iktar parti diffiċli però hija parti essenzjali ħafna. Again, nara ħafna wkoll fuq ix-xogħol tiegħi li ħafna drabi l-użu ta' sustanzi minn hemmhekk jibda. I want pleasure now. U naħseb illi it-tama hija xi ħaġa li vera importanti l-kol kemm aħna nitalmu nagħmlu sew. Għaliex? Għax meta bniedem jitlef it-tama kollha ikun tilef kollox tista' tgħid. L-iktar mument naħseb fejn inkwieta fuq ix-xogħol jiena huwa meta xi ħadd jgħidli tajt qalbi minn kollox. Dak huwa l-mument fejn nibda naħseb li persuna pereżempju mhix safe biex tkun barra. Tajjeb għaliex meta wieħed jaqta' qalbu minn kollox, jiġifieri dak li kien qed jittama fih fid-dinja, illum everything disappointed him, hemmhekk fejn naħseb illi wieħed ma tantx kun tfadallu x'jagħmel sfortunatament. L-slogan tal-Papa għażel għal-sena tat-tama, għal-ġublew tat-tama huwa Hope never disappoints. Jiena ma tantx naqbel magħha dik. Mhux għax imur kontra l-Papa, laqas xejn. Imma il-Papa li qed jgħid huwa Hope never disappoints if hope is in the right place. If hope is not in the right place, if you're not hoping in the right things, hope will disappoint, unfortunately. Ġifieri jekk inti anke nispera ngħaddi mill-eżamijiet u qed nagħmlu xejn biex ngħaddu, it will disappoint you. Tajjeb, imma meta t-tama tagħna nitfawha falla, naħseb li hemmhekk imbagħad huwa fejn anke fl-ar mill-ar tas-sitwazzjonijiet, pereżempju kif kont dil-ġimgħa ma' Kristin, tajjeb, fuq is-sodda tal-mewt, meta hi għaltinna ġifieri, it's time to go, u sija kwart wara mietet, it's time to go li hija paċi tremenda. It's time to go għaliex issa dik it-tama li kelli li niltaqa' ma' Alla ħassir realtà. Ma nafx ngħid iktar. Ma meta tkun f'dawk il-momenti, jgħid fejn xi ħadd ħabib tiegħek għandha 33, għandha cancer u qed tmut u tgħidlek it's time to go. F'dak il-mument x'tista' tagħmel jalla forsi ħafna minna ma jgħaddux minna din. Imma f'dak il-mument fejn l-iktar tibda taqta' qalbek, x'tista' tagħmel, x'tista' tgħid lilek innifsek biex ma tiddisprax. Ara, Markija, jiena naħseb l-iktar mistoqsija diffiċli fis-sens li jiena li kont f'dal-mumenti bosta drabi nista' ngħid tajjeb anke pazjenti li kont insegwi żmien twil tajjeb inkun dejjem fl-aħħar mumenti hija xi ħaġa li I struggle with a lot tajjeb jiġifieri il-risposta għas-sofferenza għadni ma sibtix u naħseb mhux ħansiba, ġifieri għalhekk ngħid il-verità jogħġobni ġob u semmejt il-ġob għaliex ġob Alla ma jtieħx
risposta għal xiex kellu jibati. Tajjeb, imma meta Job jgħid dik is-sentenza li semmejt, qed narak tajjeb ikompli, imma lija li jrid jgħid huwa qed narak u issa biżejjed. Nispera li dik tkun biżejjed. F'dal mument ixjaddi minn moħħi, onestament, bħal dil-ġimgħa ġifieri very fresh, tajjeb ġifieri ngħid il-verità kontilni ma nkun ħdej xi ħadd fuq is-sodda tal-mewt għal tant ħin twil. U li għaddi minn moħħi biss huwa insa kull ħaġa frivola li għaddija minn moħħi bħalissa, ġifieri ngħid il-verità dil-ġimgħa jienu l-mara tajjeb kena daqsxejn stress mhux bejnietna, huwa iktar stress finanzjarju tajjeb jiġifieri kif forsi hawn minn sema kellna ir-raba wilt tajjeb u r-raba wilt iġib naqa' changes mhux ħażin tajjeb jiġifieri mill-ewwel għat-tieni, mit-tieni għat-tielet, mit-tielet għar-raba tibdel karozza, tibdel kamra oħra fid-dar, tajjeb jiġifieri ħafna changes u daw għana paga waħda, so mux, I mean, kif taqbad tajt, xi sinjuri assolutament. So ikonna daw challenges, pero mbagħad onestament tipo x'int tkun f'dal mument fej tirrealizza kemm xejn ma jiswa xejn. Kull ma jgħaddi moħħi jiġri nasal id-dar, ħankun ħdej Vanessa, ħankun ħdej it-tfal u ħanħobbhom kif nista' għax ma nafx kemm għandi hawn. U dak li nħallilhom biss. L-imħabba kollha li nista' nagħti. Ġifieri onestament, kull sodda ta' mewt, u mhux biss ta' kull marda li anke tgħaddi, għalija hija skola ġdida. Hija skola ġdida li that grounds me. Tajjeb u ċerti li ħafna tob oħrajn u nurses, tajjeb u professjonisti f'dal-qasam illi jgħaddu l-istess esperjenzi pratikament, jaħsbu għall-istess. Kull esperjenza hija reminder ta' kemm dil-ħajja hija biss preparamenti pratikament għal ħajja li jmiss. U dik hija xi ħaġa li ħanajtek kemm xi ħaġa li ver nittama fiha u jekk mhux vera ħankun vera bih. Hija li wara dil-ħajja, wara dil-ħajja għandna ħajja oħra. U hekk we're just in transit basically. U dik għandi tama kbira fiha, illi fl-aħħar mhux għax ħaqni, ma nasibx ħaqni at this point, imma nispera li fl-aħħar ħankun nista' ngħid it's time to go meet my creator. Biex nibdew nikkonkludu jista' jkun illi ma nafx aħna nerġgħu niltaqgħu miegħek u jew ma nerġgħux kulħadd issa ħajmur għal ħajja tiegħu. Bħalissa tkun qiegħed hawnhekk tisma' ma jkollokx aktar x'tagħmel u tibda tgħid sabiħ dal-kliem, imbagħad toħroġ fil-ħajja, tibda tiltaqa' mal-problemi u forsi jgħaddu 6 xhur, sena, sentejn. X'inhu l-messaġġ tiegħek għaż-żgħażagħ u għalina żgħażagħ illi 6 months down the line inkunu x'minku tgħid tisma' din nixtieq li jibqgħu jiftakruha, qedtilhom meta jiġu f'mumenti kraħ jiftakru f'din il-ħaġa. U konkludi bija. Ara, jiena ma tantx tarawni f'talks, tajjeb, parti mir-raġuni li ma tantx nieħu gost nagħmel dat tip ta' event, nieħu gost li għataw tifhimx ħażin. Imma hija li kultant inħossni faċ-xogħol. Għax jiena wkoll noħroġ il-barra minn hawn u għandi d-diffikultajiet u ġifieri wkoll ġieli xi pazjent qabbiżhom li tajjeb, ġifieri għalkemm qed ngħid dawn l-affarijiet, xi ftit jowis I'm preaching to myself. Kif għattilkom, kull sodda tal-mewt oħra is another school because I always need to refresh. Tajjeb, ġifieri żgur illi ħatoħorġu minn hawn u jiena xi ħaġa li tgħinni ħafna, tajjeb, hija il-bilanċ. Ġifieri dawk it-tamiet li għatilkom jista' jkunu ħżiena bħal flus, bħal jiena wkoll għandi, tajjeb ġifieri wkoll nixtieq paga tajba biex il-familja tiegħi ngħixha tajjeb. Ġifieri wkoll għandi dawn il-needs, tajjeb, però naħseb
importanti immens li dawn in-needs nibbilanċjawhom. Tajjeb, ġifieri li inti iva taħseb għalik innifsek, però aħseb ftit ta' madwarek ukoll. Xi ħaġa li tgħinni ħafna jiena personalment, tajjeb, hija li l-fidi tiegħi ma ngħixix waħdi. Il-fidi tiegħi ngħixha f'komunità. U din hija xi ħaġa li nħeġġiġkom ħafna tagħmlu, tajjeb. Jiġifieri mhux għandikom messaġġi x'tiftakru, għax il-messaġġi ħadd insewhom. Però xi ħaġa illi vera nħeġġiġkom tagħmlu hija l-fidi għixuha f'komunità. F'komunità ħejġu opportunitajiet fejn ħataqla, ħejġu opportunitajiet fejn ħatati, opportunitajiet fejn titgħallem, opportunitajiet fejn tgħallem. Tajjeb, imma naħseb illi ħadd minna huwa msejjaħ biex jgħix il-ħajja Kristjana waħdu. Allora kif qegħdin illum komunità hawnhekk, tajjeb, ibqgħu għejxu fil-komunitajiet tagħkom u l-fidi prattikawha ma' xulxin. Jiena dak li naħseb l-iktar ħaġa li tgħin inżomm ruħi fil-fidi. Gianluca, grazie. Grazzi lilek, Mark.